Fl-aħħar ġimgħat numru ta' residenti f'Marsa Xlokk u l-inħawi tal-madwar il-mentaw minn irwejjaħ qawwija li qajmuhom f'nofs ta' lejl u ħolqu problemi ta' saħħa. Jirriżulta li dawn l-irwejjaħ ġejjin mill-impjant tal-BWSC f'Dellimara u huma direttament relatati mal-heavy fuel oil li qed ikun maħżun fl-4 tankijiet tal-istess impjant. Il-kelliem ewlieni laburista Joe Mizzi qal li minkejja li l-heavy fuel oil ilu jintuża f'Dellimara mill-1992, il-proċedura li dejjem ġiet użata s'issa kienet dik li t-temperatura fit-tankijiet tinżamm f'livell ta' 40 grad Celsius. Iżda l-magni tal-impjant il-ġdid jaħdmu bi proċedura li permezz tagħha l-heavy fuel oil jinħaraq f'temperaturi għoljin ħafna li jaqbżu 90 grad Celsius. Meta l-heavy fuel oil jinħaraq f'din it-temperatura jipproduċu ammonti sostanzjali ta' tħaħħen u rwejjaħ. Joe Mizzi qal li din is-sitwazzjoni tixet in-nuqqas ta' pjanar li kien hemm il-Gvern u tiġġustifika l-kritika kostruttiva li jagħmel il-Partit Laburista. Li dak il-kritika li kienet hemm l-oppożizzjoni kostruttiva hija korretta u dan huwa bidu għaliex fuq deċiżjoni żiena li ħall-Gvern se jkun hemm iktar konsegwenzi se kollu ħallas għalihom il-poplu Malti wkoll. Joe Mizzi tkellem ukoll dwar in-nuqqasijiet li hemm fis-sistema tal-filtering biex l-arja li toħroġ mix-xwieni tkun aktar nadifa. Qal li din mhux taħdem tajjeb bir-riżultat li l-exhaust li qed joħroġ miċ-xwieni qed ikun fih ammont qawwi ta' traċċi tal-heavy fuel oil. Saħaq li sakemm mhux se jinbidlu l-filters din il-problema se tippersisti.